Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Min investigazzjonijiet li kien beda jagħmel id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjeg, id-DIR, ħafna qabel saru ilmenti dwar kundizzjonijiet żiena tax-xogħol jirriżulta li issa it-total ta' kumpaniji li ħadmu il-food couriers u li ttieħdu proċeduri legali kontrihom tela għal 44, dan wara li 5 kumpaniji diġà tresqu l-qorti u 39 oħrajn se jiffaċċjaw proċeduri simili talli kisru il-liġi dalwaqt, kif spjega s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU it-tnejn flaxija fil-Parlament. 39 fleet operator li ġifieri li ħadmu magħhom food couriers ħajkunu qegħdin jitresqu l-qorti minħabba li ma temporawx ruhom mal-liġi li daħħalna tal-food couriers. L-infurzar u issa il-proċeduri fil-qrati huma frott ta' investigazzjoni kontinwa fuq numru ta' xhur mid-DIR fejn riżulta li kien qiegħed isir abbuż fuq il-ħaddiema fosthom li ma jingħatawx il-paga dovuta kif spjega b'mod tajjeb Dr. Ellul. Konna wieħed mill-ewwel 3 stati membri tal-Unjoni Ewropea illi daħħalna din il-liġi fejn tajna dritt lil dawn il-ħaddiema li llum il-ġurnata huwa mnaqqax fil-liġi għal kundizzjonijiet bażiċi fosthom illi jkollok kuntratt ta' impjieg, illi jkollok il-paga minima, illi jkollok payslip dettaljata, illi tingħata l-ħlas għall-overtime u ħlas meta taħdem festa pubblika. Il-Gvern kemm il-darba għamilha ċara li mhux se jittollera l-ebda abbuż u għalhekk it-triq quddiem kienet li jimdew proċeduri legali. Dan fi żmien fejn il-pajjiż għandu qudiemu għal konsultazzjoni pubblika il-Malta Labour Migration Policy imsejsa fuq prinċipji ewlenin favur il-ħaddiema Maltin, stabilità fis-suq tax-xogħol u dinjità lil kull ħaddiem anke għax bitnaqqir fil-kundizzjonijiet tax-xogħol jintlaqtu il-ħaddiema Maltin u Għawċin.